L-MP David Casa se jifforma parti mit-tmexxija tal-Parlament Ewropew wara elezzjoni li saret fi Strasburgu fejn ġie elett Kwester tal-Parlament Ewropew. Il-Questers jiġu eletti għal 2.5 u jkunu responsabbli ta' aspetti differenti tal-amministrazzjoni tal-Parlament fosthom il-komunikazzjoni. David Casa se jifforma parti mill-Bjuro tal-Parlament Ewropew flimkien mal-Presidenti u l-Viċi Presidenti. Din l-ola kariga tal-Parlament Ewropew li se jkun fiha MEP Malti. Se nkun parti mill-buro, se nagħmel ħilti kollha biex isem Malta jkompli jkun b'saħħtu f'din l-istituzzjoni tant importanti, f'din l-istituzzjoni li hija demokratika, ili nagħmel hekk kemm ilna li dħalna membri tal-Unjoni Ewropea, ili mill-bidu nett u issa ninsab kuntentissimu ħafna onorat anzi li rnexxieli fisemkom, fisem il-Maltin u l-Awxin kollha nilħaq din il-kariga għall-ewwel darba allura nkun qegħdin nuri li tista' tkun ġej minn pajjiż żgħir imma tista' tilħaq l-ogħla livelli fl-istituzzjonijiet Ewropej. Dan ir-rwol wasal wara numru ta' rwol importanti li kellu David Casa fil-leġislaturi li għaddew fosthom koordinatur tal-grupp tal-PPE fil-Kumitat tax-Xogħol u l-Affarijiet Soċjali kif ukoll negozjatur ewlieni tal-Parlament fuq waħda mill-aktar direttivi importanti li ġiet adottata ftit tax-xhur ilu, id-direttiva tal-Work-Life Balance. F'kummenti lin Net News Casa rringrazzja lill-kollega MP Roberta Mezzola għall-appoġġ tagħha.